Isħana qawwija li bħalissa qed taffetwa lil poplu Malti waw xi kollu qed tħalli wkoll l-effett tagħha fuq il-bdiewa Maltin. Kawża ta' din is-sħana eċċessiva l-bidwi Malti qed jaffaċċja ħafna ħsarat li qed jaffettwaw il-kwantità u l-kwalità tal-prodott Malti. Tkellimna ma' Melkin Borg, koordinatur tal-aqda bdiewa attivi, li spjegalna eżatt dak li għaddej minnu s-settur tal-bidja bħalissa. Qed naraw ħafna ħsarat li qed jikkompromettu il-prodott kemm fil-kwantità u anke fil-kwalità. U allura il-riżultat finali huwa li l-bidwi bil-prodott tiegħu qed jaqla' inqas flus. Kemm għax għandu inqas xibih u anke minħabba li dak li għandu xibih jista' jkun li jkun iddamġjat bit-temperaturi għolin. Diversi bdiewa qed irrapportaw ħsarat konsiderevoli fir-raba tagħhom fi frott u ħaxix differenti li jvarjaw minn żebbuġ sa dwieli. Huwa semma fost oħrajn kif din is-sħana qed taffettwa wkoll il-produzzjoni tat-tadam e kif il-pjanti tat-tadam ma felħiġ għal din is-sħana qawwija u spiċċat tinħaraq. Sfortunatament it-tadam li bħalissa li nqata' huwa tadam tal-proċessar li nagħmlu l-konserva u prodotti oħra bih, u allura l-isfortuna huwa li ħajkonna inqas tadam x'nipproċessaw din is-sena. Fil-fatt diversi bdiewa li jkabru t-tadam qed jikkalkulaw li tilfu madwar ters għall-prodotti tagħhom dan l-istaġun kawża tal-heat wave li esperjenzajna. Dan fost biża li se jkomplu jitilfu aktar prodotti kawża ta' din il-mewġa ta' sħana. Ma jinqos xi wkoll li din is-sħana taffettwa wkoll il-ħidma tal-bidwi Malti e kif dan ta' kuljum iqatta' ammont ta' sigħat f'xemx qawwija sabiex il-Maltin ikollhom l-aqwa prodotti ta' frott u xejjex. Diġà is-settur tal-bdiewa fis-sens anke meta jkun hemm sitwazzjoni ideali, temp ideali. U koll huwa diffiċli, ġifieri ħinijiet twal dal-affarijiet. Però meta żżid madankollu is-sħana kbira li hemm tagħmel kważi dan ix-xogħol kważi impossibbli f'dawn il-ġranet, speċjalment fil-ħinijiet ta' warna f'sinar. Melkin Borg ma naqas milli jappelli lill-poplu Malti waw xi kollu sabiex jirrikonoxxi u japprezza l-ħidma li ssir mill-bdiewa Maltin.